Lana, kostumi tradizzjonali ikellu biċċiet ta' snajja Maltin saburuhom f'nofs l-Emirati Arab Magħquda waqt il-15 edizzjoni tax-Sharjah Heritage Days fiċ-ċentru ta' attivitajiet kulturali tal-istess belt. L-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, Heritage Malta u l-Malta Arts Council tellaw dik li hija toma tal-wirtu l-kultura Maltija waqt festival li se jdum xahar jiċċelebra id-diversità, il-kultura u t-tradizzjoni ta' 32 pajjiż fosthom ta' Malta. Iż-żona dedikata għal pajjiżna hija fost dawk ewlenin fil-fiera li justmat li iżuruha ma' 900,000 ruħ fejn saħansitra tellet struttura replika ta' bib bħal dawk li nsibu fil-fortifikazzjonijiet ta' pajjiżna. Il-kontingent Malti kien magħmul minn madwar 50 artistu artiġjan li se jtellaw programm artistiku li jinkludi kant folkloristiku u kanzunetti tal-widna Maltin u dimostrazzjonijiet ta' kif jinħadem il-ħġieġ u l-bitzilla skont is-snajja Maltija. Mill-lat kulturali se ssir enfasi partikolari permezz ta' preżentazzjonijiet fuq l-ewwel poeżija bil-Malti, il-Kantilena. Raymond Bondin li ħaħsib is-sem ta' pajjiżna fil-fiera stqarmana illi x-xogħol imtella mill-kontingent Malti impressjona lil barranin. Veru kien hemm 32 pajjiż li kienu rappreżentati, però il-fokus prinċipali kienet fuq Malta u fil-fatt anki f'dak li der fil-gazzetti kien hemm ħafna rapportaġġ fuq televisions, jiena intervistawni 3 televisions partikolari hemmhekk kollha baqgħu impressjonati b'dak li tista' toffri Malta. Kellna preżenza tajba ħafna, kemm minnaħa kulturali u kemm ukoll minnaħa ta' prodotti li jinbjaw hemmhekk. Il-programmi kienu mfassla mill-Arts Council Malta fil-waqt li l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u l-Awtorità Awċija għat-Turiżmu ħadu l-opportunità li jkunu rappreżentati fil-fiera biex iħajru lill-viżitaturi iżuru lil pajjiżna. Dan fi sforz biex pajjiżna jattira turisti ġodda minn pajjiżi illi mhux tradizzjonalment iżuru lil Malta u Għawdex.